Dan huwa dak li nagħmlu l-ħajja kollha hawn il-ġmiel tal-Karmelu. Nimxu waraj. Għax inti toħodna għand Ġesu. Għand Ġesu li juru ċarta tal-olja tal-Karmel fejn jagħmlu il-ġieħ u s-seb tal-Alla waħdu. Għand Ġesu fejn jisibu mistrieħ fit-taħbit ukoll tagħna. Nimxu waraj om l-aktar ħelwa għax inti twassalna għand dak li qudiemu l-linja tal-ferħ u fl-emintu l-għaxqa għal-lejjem. Iġbidna waraj, xabba b'eteba, u bisħijak minnek li nistaw nitalmu li kontemplaw li l-ibnet Ġesu. Jum it-triq, il-verità u l-ħajja tagħna. Se nimxu miegħek fit-toroq ta' beltna l-istess attitudnijiet tiegħek, l-istess sentimenti tal-qalb safra tiegħek, il-misteri tal-ferħ biex nikkontemplaw miegħek dak li Alla għamel magħna għalina anke permezz tiegħek. O Marija, f'din il-lejla ta' din il-ġurnata għażiża tas-16 ta' Lulju, irresqu qudiemek l-intenzjonijiet tagħna biex inti tressaqhom quddiem ibnek Ġesu. L-intenzjonijiet tagħna għad-dinja, għall-Knisja, għall-ordni tagħna Karmelitan, għal-aktar vokazzjonijiet għal-Nisa, b'mod speċjali fl-ordni tal-Karmelu, l-ordni tal-aħwa tiegħek imsejna b'ismek. Nitolbuk għall-paċi fid-dinja, nitolbuk għal dawk li qegħdin ibadu minħabba fil-mart, u nitolbuk għal dawk li tbedu minnek u minn ibnek Ġesu. Flimkien issa nibdew din il-talba għażiża tal-Rożarju. Nimxu wara Marija l-Om u l-ġmiel tal-Karmelu.